Illum niċċelebraw l-akbar festa tal-Madonna li minna joħorġu il-festi l-oħra Marjani. Illum inħarsu lejn Marja bħala Omm Alla. Żewġ affarijiet għandna nżommu f'moħħna minn din is-sollennità. L-ewwel, Marija hija Omm il-Prinċep ta' Sliem u allura hija dik li tberikna bil-paċi ta' Alla. It-tieni, Marija hija dik il-mara li tallimna nisimgħu xi jgħid Alla u noqogħdu naħsbu fuqu. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tieżies qegħdin nibdew sena ġdida propju bis-solennità ta' Marija Omm Alla. Jew nitolbu lil dillhom tagħna l-koll biex tgħinna fil-ħajja tagħna tal-familja, fil-ħajja tagħna ta' kuljum matul din is-sena li qegħdin nibdew. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixxaq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bil-email u billi ħallejt mirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni lill-anġli
il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. U Alla, inti rid li l-imqazza Marija ssirhom ibnek u tibqa' verġni, u hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarem il-ktieb tan-numri. Il-mulej kellem lil Musè u qallu:
kellem lill-Aron u lill-uliedu u għejdilhom, meta tbirku lill-uliet Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq uliet Iżrael u jiena imberikhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna il-ġnub mexxi. Iħenna lina Alla u jberikna. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti. Meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' wlied. U għax intom wlied Alla, huwa bat l-Ispiritu ta' ibnu f'qalbna jgħajat, Abba missier. U hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Inqumu bil-wieqfa. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbarijiet tajba skont San Luqa. Dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan dew jarfu b'kull ma kien intqalilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Ir-rajja imbagħad reġgħu lura isebħu jfaħħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej.
Għadna kif smajna l-aħħar parti tal-ġraja tal-miliet. Ġimgħa ilu f'nofs il-lejl rajna minn vers 1 sa vers 14 tat-tieni kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa. Illi kien fih żewġ partijiet. L-ewwel parti kienet deskrizzjoni tal-ġraja x'ġara f'dawk il-jiem, f'dawk il-ġranet, Ċesari Awgustu sejjaħ ċensiment u Giuseppi minn Betlem jitla ma' Marija biex jinkiteb u hemmhekk titwielet it-tarbija u jgħidilna l-Vanġelu fis-sqieta Marija u meddita f'maxtura. Imma qrajna wkoll it-tieni parti ta' din il-ġrajja. It-tieni parti tikkonsisti fit-tħabbira tal-anġlu lir-rajja ta' dak li kien ġara. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja minn vers 8 l quddiem. Kien hemm xi rajja jiraw il-merħliet tagħhom bil-lejl. U hemmhekk għandna tħabbira tal-ġrajja li kieku ma kienx hemm it-tħabbira ta' din il-ġrajja, kieku rajja u forsi aħna wkoll ma konniex inkunu nafu x'ġara, mhux biżżejjed li jiġru il-ġrajjiet, imma hemm bżonn ukoll li xi ħadd iħabbarhom, li xi ħadd iwassalhom. Illum rajna t-tielet parti ta' din il-ġrajja fil-Vanġelu li għadna kif smajna, u li minn din it-tielet parti, ir-rajja jmorru jivverifikaw. Imorru jaraw jekk il-kliem li kien għalilhom l-anġlu hux minnu jew le. U r-rajja jmorru Betlem kif smajna u jaraw li t-tarbija flimkien ma' Marija u Giuseppi jgħidilna l-Vanġelu mimduda f'maxtura, ir-rajja bdew ifaħru lill-Alla, bdew jgħidu kull ma kien ġara, kull ma raw bajnejhom u semgħu b'widnejhom lin-nies ta' madwarhom. Marija għadet toss f'qalba dan kollu u l-Vanġelu jispiċċa llum billi fit-8 jum Giuseppi jagħti l-isem ta' Ġesu lit-tarbija. Għalfejn erġajt mort lura għal dak li jgħexna ġimgħa ilu fil-miliet. Għax dawn it-tlet partijiet ta' din il-ġrajja huma importanti ħafna l-ħajja tagħna tal-fidi. Il-ġrajja, l-ewwel għandna d-deskrizzjoni tal-ġrajja. Ekkedna minn vers 1 sa vers 8. Il-fidi tagħna mibnija fuq storja, fuq ġrajja. Mhix mibnija fuq idijat, mhix mibnija fuq fantasiji, fuq leġendi, imma fuq ġrajja. U tanti mibnija fuq ġrajja illi San Luqa għad attent biex jgħidilna illi kien fi żmien Ċesari Awgustu. Meta Kirinu kien tetrarka tal-Ludija. Għalilna preċejs min kien imexxi. Parti mill-istorja tad-dinja, parti minn dak li ġara. Jiġifieri l-ġrajja ta' Alla li jsir bniedem tagħmel parti mill-istorja tagħna l-bnedmejn, parti mill-istorja tad-dinja. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax sikwejt nisimgħu idijat illum fi żmienna illi jgħidu illi l-fidi tagħna mibnija sempliċiment fuq konvinzjonijiet illi huma bbażati mhux fuq l-istorja, imma fuq invenzjonijiet ta' xi ħadd tal-Knisja jew ta' xi ħadd fil-passat. Imma mhix din il-verità. San Luqa li qatt attent kif jikteb jgħidilna b'mod ċar illi l-fidi tagħna jibbażata fuq fatti, fuq ġrajiet. Il-Vanġelu għalkemm mhux ktieb tal-istorja, mhux ktieb storiku bil-kriterji tal-istorja kif nifhmuhom illum, però huwa ktieb li jirrakkonta ġrajiet li ġraw, fatti, ġrajiet li ġraw. It-tieni parti tal-Vanġelu li smajna bħallum 8 ijiem tikkonsisti fit-tħabbira tal-anġlu lir-rajja. U aħna nħossuna ftit bħal dawn ir-rajja, aħna ma kunniex hemm. Ir-rajja ma kienux hemm u jitwiled Ġesu. Ir-rajja semgħu x'ġara u bħalhom aħna smajna x'ġara, ma konniex hemm. Għalkemm qegħdin nitkellmu fuq fatti, fuq ġrajiet, imma aħna ma konniex hemm. U allura din il-ġrajja ċentrali, l-aħbar tal-anġlu lir-rajja, bħalma kienet importanti u essenzjali għalihom, hija importanti u essenzjali għalina. Kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nagħmlu l-esperjenza tar-rajja. Nisimgħu aħbar tajba,
qari mill-aħbar it-tajba, qari mill-Vanġelu skont l-istess kliem li użaw l-anġli meta deru lir-rajja. Evangelizzejn, ġejna biex natukom, ġejt biex natikom aħbar tajba. U aħna kull darba li nisimgħu l-Vanġelu, mhux biss il-Vanġelu li fakkarna, li ħabbrilna l-ġraja ta' twelid ta' Ġesu, imma l-Vanġelu li nkunu hemm b'moħħna u b'qalbna, nkunu hemm b'moħħna u b'qalbna, l-aħbar, taw l-aħbar, nistgħu morru jew le. Dak li aħna fl-aħbar it-tajba. U allura niġu għal-Vanġelu tal-lum. Veru li tweldilna Salvatur. Nistgħu aħna b'xi mod nivverifikaw bħal-rajja. Ir-rajja meta marru fl-ar u raw li t-tarbija infisqija mimduda f'maxtura. Raw lil Marija u lil Ġuseppi, ir-rajja emnu, ir-rajja verifikaw. Ir-rajja qalu veru dak li qalulna l-anġli. U bdew ifaħru lill-Alla. U mhux biss, bdew ma wkoll ixandru din il-ġrajja. Din l-esperjenza tar-rajja kif tista' tolqot lilna? Kull darba li aħna nisimgħu il-kelma tal-Alla bħar-rajja u nippruvaw bħalhom nitkellmu flimkien, ir-rajja tkellmu flimkien u qalu ejja ħammorru Betlem ħanaraw x'ġara. Il-fidi ma ngħixux weħedna, ħadd ma jgħixha waħdu l-fidi. Imma rridu nitkellmu flimkien u ngħinu lil xulxejn fit-twettieq tagħha, ngħinu lil xulxejn fil-verifika tagħha. Meta aħna nippruvaw ngħixu dak li aħna nisimgħu fil-Vanġelu u nħossu f'qalbna lejna l-paċi ta' veru, il-ferħ ta' veru, u ngħidu f'qalbna iwa Ġesu għandu raġun. Iwa veru dak li jgħid il-Vanġelu minnu. Iwa veru dak li jgħid il-Vanġelu jerfgħu lill-bniedem. Jerfani lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Il-Vanġelu ma jkissirx, ma jaffiċ. Kull darba li aħna nisimgħu il-kelma, nagħmlu l-esperjenza tar-rajja. Jimtlew il-pulmuni tagħna b'nifs ġdejt, b'arja ġdida. Nimtlew b'enerġija ġdida, nimtlew pożittività ġdida. U meta aħna nippruvaw nwettqu dak li nisimgħu, allura nibdew ngħidu anki lilna nfusna, imma mhux biss anki lill-oħrajn. Ġesu għandu raġun. Il-Vanġelu għandu raġun. Allura dawn it-tlet momenti tal-Vanġelu huma l-esperjenza tal-fidi tagħna. Għad ħafna attent sal-luqa x'jikteb u kif jikteb. Il-ġrajja, id-deskrizzjoni tal-ġrajja, l-aħbar tal-ġrajja, l-anġlu jħabbar lir-rajja, l-aħbar li aħna nisimgħu hawnhekk, kull darba li aħna nipparteċipaw għall-qudiesa u nisimgħu l-kelma tal-Alla u l-verifika tal-ġrajja. U nista' ngħidilkom, il-verifika tal-ġrajja, dak li l-anġli ħabbru lir-rajja, dak li aħna nisimgħu hawnhekk, iseħħ mill-ewwel malajr fl-Ewkaristija. Dal-għodu stess, dak li aħna smajna, dik it-tarbija infisqija u mimduda f'maxtura, se tiġi qudiemna hawnhekk fl-Ewkaristija. Taħt il-forma ta' ostja, taħt il-forma ta' biċċa ħobs, f'maxtura għall-ikel tagħna, f'Betlehem, fid-dar tal-ħobs, fil-Knisja li min xajr il-post minn fejn aħna niġu nitmantnew, niġu niklu. Il-maxtura tagħna l-artal. L-ikel tagħna u Ġesu tarbija tad-demm u l-laħam, imma din id-darba fil-forma tal-ħobs. Allura dak li l-anġli qegħdin iħabbrulna, dak li ħabbru lir-rajja, dak li qalulna li ġara ġimgħa ilu, aħna nistgħu ngħixuh f'kull Ewkaristija, f'kull qudiesa. Ejjew inħossuna tassew ix-xurtjati li qegħdin nibdew is-sena barka hekk kbira li aħna nistgħu mhux biss nisimgħu il-ġrajja, mhux biss tiġi mħabbra lilna l-ġrajja, imma ngħixuha l-ġrajja. Ngħixuha. Aħna l-insara ma nfakrux dak li ġara, imma nerġgħu ngħixu dak li ġara. Alla tagħna billi huwa ħaj, Ġesu
billi warxu xtat mill-mewt mhux storja tal-passat, mhux rakkont li għadda, imma esperjenza li aħna nistgħu ngħixu. Kull darba li aħna nippruvaw nivverifikaw bħal rajja jekk l-aħbar li smajna ix minna jew le. Ejw nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilajjin u mill u li għaddi tal-maħ senna l-għajja ta' fil-bidu ta' żmien tal-barka u tal-paċi fil-waqt li ntennu għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għatina l-paċi mulej. Għal-Knisja biex tkun sinjal ta' tama u paċi għal-bnedmin kollha nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għal-paċi fid-dinja kollha biex din is-sena ġdida tkun bidu ta' xewqa ġenwina li l-bnedmin kollha jinħabbu bħal aħwa. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għal-ġenituri li qed jilqgħu id-don tal-ħajja biex iħossu l-ħarsien ta' Ommok Marija nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għalina miġburin f'din l-Ewkaristija biex nimtlew bil-ferħ u sliem u nkunu dejjem lesti li nilqgħu lill-oħrajn bl-imħabba nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Alla ħanejn inti l-bidu u tmiem tal-jiem tagħna fuq din l-art. Isma' t-talb tagħna. Eħlisna minn kull deni. Wettaq it-tajjeb tagħna. Ħarisna mill-biża' u għejna ngħixu maqudejn skont il-pjan tiegħek ta' mħabba. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa. Nixtiequ nfakrukom li l-ġbir kollu ta' waqt il-qudies tal-lum ser imur biex ngħinu lid-dar tal-Providenza. Inħeġġukom tkunu ġenerużi. Marija offrit lilha nnifisha lill-Alla. Ejjew nagħmlu hekk aħna wkoll fil-waqt li nissieħbu bil-kant.
Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, int fit-jubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazzom Malla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa xiraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġit għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fis-solennità ta' Marija Omm Alla li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek istat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Sanctus, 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 Dominus Deus Plenisunt Caeli et terra gloria tua in excelsis benedicta. Hosanna in excelsis. Għaddej stas-sewint mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokkondana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi
Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien witluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apposti u l-Martri glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba Knisja tiegħek tul-mixetà fid-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jint ksibt għalik. Il-qabit tiegħek battalb u x-xewqata dil-familja li jint trid tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li lidek kollha kull fejn jinsabu. Waqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħudna mejtin, għal benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, għal ruħ Nikola Mikallef, għal rwieħ ta' Emanuel Doris Mitz u l-familja Grek Merċi Falzon u ħudna l-mejtin kollha. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bejn tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej min kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li r-rajja sabuħ infisqi u mimdut f'maxtura. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ir-rajja marru jiġru ħajaraw lill-Messija imwieled. Ejjew aħna wkoll inħossu l-urġenza li niltaqgħu ma' Ġesu fit-tqarbina imqazza u b'vuċi waħda inkantaw flimkien.
Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbilna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-imqazza Marija dejjem verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq infakkar li llum fl-ewwel tas-sena l-ġdida il-qudies hawnhekk fil-katedrali kun bħal nhar ta' Ħadd, il-ġbir li qed isir fil-qudies huwa l-offerta tal-komunità tagħna biex ngħinu lid-dar tal-Providenza, biex ngħinu lil persuni li tassew ikunu fil-ħtieġa, nurruhom solidarjetà, ngħinuhom bit-talb imma anke mbagħad materjalment. Fisem il-komunità tal-katedral, fisem il-kapitlu katedrali, s-saċerdoti li nservu f'din il-parroċċa, nixtieq nawgura lilek Eċċellenza sena ġdida mimlija bil-barka ta' Alla, bil-preżenza ta' Marija li takkumpanjak fil-ministeru tiegħek u b'kull kotra ta' grazzi mis-sema. Grazzi Arċipriet, grazzi eżis membri tal-kapitlu, grazzi lilkom komunità. Jien ukoll nirreċiproka l-awguri tiegħi lilkom ilkoll ma b'mod speċjali għatuhom u għadduhom lill-morda tagħkom, lill-anzjani tagħkom, dawk li qegħdin weħidhom fid-dar, dawk li għaddej minn mumenti jibsa diffiċli. Inwedkom it-talb tiegħi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Alla għajnu bidu ta' kull barka, jagħtikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawwarkom bil-barka u jħariskom u jżomkom qawwijin u sħaħ matul is-sena kollha. Amen. Iwettaqkom fil-fidi, qawwikom fit-tama u jagħtikom imħabba b'sabar qaddejs sal-aħħar. Amen. Imexxi l-ħajja u l-emil tagħkom fis-sliem, jisma' t-talb tagħkom hawnhekk u kullimkien u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.